L-att ta' turisti li żaru lil Malta f'April kien jaqbes il-244,000, dan ifisser żieda ta' aktar minn 4% meta mqabbel ma' April tas-sena li għaddiet. Dan joħroġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi li aktar minn 216,000 turist żaru Malta għal btala waqt li kważi 15,000 oħra żaru Malta għal skopijiet ta' negozju. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li n-nefqa tat-turisti f'Malta kienet tammont tal madwar 172 miljun euro li tfisser żieda ta' 7.7% fuq ix-xahar ta' April tal-2018. Il-total tal-jieli li t-turisti qattaw f'pajjiżna żdied ukoll bi 2.6% meta mqabbel ma' April tas-sena l-oħra u qabeż 1,500,000 lejl. L-akbar numru tal-jieli t-turisti qattawh fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva. L-istatistika tal-NSO turi wkoll il-vjaġġi tat turisti lejn Malta fl-ewwel 4 xhur tas-sena ammontaw għal aktar minn 667,000 vjaġġ, żieda ta' aktar minn 3% fuq l-istess perjodu tal-2018. In-nefqa tat-turisti bejn Jannar u April kienet smata li tammonta għal kważi 445 miljun euro, aktar minn 3% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.